Il-wara nofsinhar it-tajjeb jekk għadkom kif inaqqadtu magħna dan huwa il-programm Komplimenti fuq One. Mela Mija għandi din id-darba mistiedna li nafa kemm bħala edukatriċi kif ukoll bħala kantanta u performer in ġenerali. Insellimlek Rita. Insellimlek u nsellem ukoll lill-telespettaturi ta' dan il-programm. Grazzi tal-istedina. Grazzi tal-li inti oġbok tiġi magħna wkoll. Rita, nistgħu ngħidu meta inti mwilda x'viċin tiegħi? 31 ta' Mejju, mhux vera. 1974. Ftit hemm bejnietna x'in tal-75 Rita sewwa. Mela sena ikbar ġejt sena qablek. Iwa ġejt sena qablek. Għandek naqra iktar esperjenza minni. Kantanta, kantawtriċi, attriċi wkoll u x'vera ġilli segwejnik. Mami. Mama, edukatriċi. U fissata fuq l-annimali. U persuna fissata fuq l-annimali. Fil-fatt ġibtinna ftit ritratti u xek Rita li għandek tal-annimali id-dar. Ismani Rita, inti mwildar ħal-ġdijt u x'tassiw. Ekku. U toqgħod ħażebbuċ. Ekku. U bħala kantanta inizjalment inkun qed ngħid sew jekk ngħidlek li studjajt il-kant klassiku. Iva, jiena fi żmieni ifhem kważi kulħadd hekk kien jibda meta tistudja l-kant dejjem tibda mill-kant klassiku. Però il-klassiku huwa il-bażi għax anki fejn jidħol sfin, il-klassiku huwa dejjem xi ħaġa li l-alfabettu tal-arti. Se ġibek iddixxiplinata ħafna. Imma dik hija fiksi. Bejna naraw ftit ritratti Rita. Dik sfura vera intelligenti. Toħroġi waħedha mill-gaġġa, tiġi fuqi. Eħed titkellem tgħid xi ħaġa wkoll. U meta ninżel nieħu l-kafè filgħodu, x'intarani tiftaħ il-biba tal-gaġġa ġifieri. Għax hija għandha apparti l-biba tal-gaġġa għandha fejn hemm il-kaxxi tal-ikel. U dawk jitilgħu biex iddaħħal u indunat, ovvjament. Tista' tolli isa hekk, isa bħal meta tolli bib ta' garax. Inkredibbli. Toħroġ u ovvjament diħa tinżel. U meta jfettilha terġa' tidħol, ġifieri dina speċi mhijiex qiegħda maqfula, tifhem ma tistax taqfilha, isa ħudini. Xejna x'imkien dak huwa Spiru, dak huwa mela Spiru kien kelb vera li kont inħobb 17 sena għandi, imma dan kien kelb li sibtu barra, ġifieri ma nafx eżatt kemm kellu żmien kollox. Niftakarni kont mixja d-dar wara l-università u rajt dan il-kelb u miskin kellu wiċċu minn fuq kien jidher li kien għala xeba. U kien irqi u x'in rajtu isni ħadd grazzja miegħu u pespistru tnej. U ek, mellistu. U li ċara, għaxum bat jibqajt, jina ma ħsibx li ħajibqa miexi warajja, jibqajt miexja, u bat wara ftit nisma, issa taf inti dak il-tektik tal-dwiefer, u d-dur, u għat jihda baqa jimxi warajja, u isni maħminċ nħalliħem u daħal, mela dak huwa Don Rosario, dak huwa dak huwa ta' Parsi, għax aħna kollha ntuhom ir-role, karasru jienu tfal nivvintawlu. Mela dak huwa l-iktar kokatil, simpatku u affectionate li għandi. U fil-fatt huwa kokatil li tallem anki l-scales tal-kant. Tal-kant, meta nagħmel il-warm-up jiena. Dan x'in jismanni jibda jagħmel il-warm-up miegħi. U vera bravi, jitalmu. Fil-fatt hemm video fuq YouTube minn jarah, ikun hemm ġieli nies anki jdoqqu l-pjanu u kokatil si kantaw magħhom. Vera jitalmu, vera bravi. Għandna qattus Mela dak huwa Snuggles. Daw jgħixu fl-istess. Mela. Snuggles ma jagħmilhom xejn, huwa qattus mitmuħ u anzi mitmuħ iżejjed. Allura m'għandux interess li jikkaċċja u qattus għażin ħafna u fessut. Ġifieri kwalunkwe forma ta' kaċċa ma toċċa. Ma tinteressax? L-aqwa li ġi provdulu fl-iskola. Anzi, ġili jitilgħu fuq u pjuttost kważi jitilgħu fuq rasu, jagħmlu li jridu bih, ġifieri le vera ħelu. Sewwa, mela Rita għandek 4 annimali mhux ħażin. Għandi iżjed minn hekk. Mamma mia.
Jekk nerġgħu nduru lura l-kant, Rita, kont qed tgħid li bdejt bil-kant klassiku. Dak iż-żmien qisu meta ħadd mur titgħallem tkanta. Eżatt. Ftit, toddhom fuq idejt waħda naħseb min kien jigwidak fuq il-kant pop. Eżatt, anzi kważi kienet l-idea li jekk titgħallem il-klassiku kważi hija xi ħaġa ħażina li tagħmel kanta pop. Ma jiena ovvjament kont diġà bdejt nikteb, jiena ta' 7 years kont bdejt inħarbex xi versi insomma u kont diġà nimmaġina tunes ġo moħħi insomma u kont nimmaġina. Ix-xemx minn filgħodu turik. Qatt ma kont maqtuwa sfin, ġifieri, għal dawn l-affarijiet. U kont noqgħod nivvinta insomma u qed ħammur nitgħallem il-kant għax il-vuċi hija l-istrument tiegħi. U nemmen li ħafna drabi jissottovalutaw għal-vuċi bħala strument għax hija ovvjament xi ħaġa li hija ovvja, jieħdu ovvja, mentri mhix. Mhijiex, anzi jekk tkisser pjanu jew tinqatalek korda ta' kitarra issewwiha, imma jekk inti ikollok habits ħżiena, dik jiena nkanta mek kelli song rock. Naħseb nider. Ekku, u għal-kem bdejt inti fil-klassiku tħobb ħafna ġeneri varji, rock, jazz, blues, etniku, ġvera, folk u kol. Eżatt, emmek keda nħusem fi play li kienem Teach Malti, kienet miktuba minn Mibki George Mifsud Kirkop li anka kien laqqani mal-għana u laqqani mal-folklor. U emmek keda naħdim ma ta' l-arusa. U jiġi l-ħuttab, jikellimni dwar l-arus, insomma li jishtiq iżawġni. Emmek, jina ħagħuħra nħobb il-cartoons. Nħobb ħafna l-cartoons, nħobb il-benġi, il-manga u hekk. Issemmek kienem attività organizzata, mux li jorganizzaw jħed nsellim l-lumina unek jismu Fabio ma' grupp ta' nies oħrajn. U dak huwa wieħed bħalissa nsejt x'ismu, però huwa dak li jagħmel il-vuċi ta' Doraemon, ta' Marrabbio, ta' Licia, ġifieri. Italjan! Eżatt, hemmhekk kien ikun hemm. Ta' Giuliano wkoll. Iva, dawn huma u darba minnhom kien hemm anki dik il-persuna li tagħmel il-vuċi ta' Pollon. Kemm sabiħ li tara l-persuna wara dil-vuċi tant familjari magħna li konna naraw dal-kartuns bit-Taljan. U mhux ċajta huma jagħtu kulur dik kull ma hija tpenġija li qed tiċċaqla imma l-ħajja, il-karattru, bl-animazzjoni. Huma character actors. Issa hemmhekk meta ħadd. Ara Danieli kemm kien żgħir. Iva hemmhekk kien żgħir ħafna. Dik hija meta ġejt l-ewwel bil-kanzunetta jien ma naħdimx u kien hemm Alla jaffirlu Professor Oliver Friġġieri. Oliver Friġġieri li huwa il-poeta favorit tiegħi. Jiena kelli xorti li kien jallimni meta kont nistudja, għadni qed nistudja biex insir għallima. Vera kien. U darba kien hemm episodju, naħseb qatt ma semmejtu da. U kellna test tal-aħħar bħala assessment u aħna poġġejna konna xi 60 ruħet bħala allima tal-Malti f'din il-kamra. Għalinna tana t-titli li kellna nagħmlu bħala assessment, għalinna jiena se noħroġ, għalinna si oħra nerġa' niġi u ħallina nagħmlu l-eżami f'dana u tana r-responsabbiltà, jiġifieri min ried se takkopja, min studja u ħass li ma kellux jikkopja. Kienet vera, ara x-responsabbiltà tefalna kienet. Ħaġa sabiħa. Kienet vera xi ħaġa. Tħossok li tik ċerta dinjità. Iva, li għattara dal-bniedem ridni li nkun persuna responsabbli. Eżatt. Rita, tinkomplu naraw aktar ritrattax l-intervista mhux tiegħi imma tiegħek. Hemmhekk l-ewwel kien hemm jiena qabel ma kantajt f'mużika bħala mestidna l-aħħar darba u nekkeda jiena ma' Christian Harding. Isma' nibdew nisimgħu daqsxejn silti. Tal-ewwel semmejt dis-silta li ktibt ta' Christian Harding. Harding flimkien ma' Gilbert Camilleri li nsellimnu Bibi Camilleri, ekku, ġejtu t-tieni qed ngħid it-tieni u ġvera. U dakinhar insertajt. Imma nsegwa daqsxejn, ta' u nitkellmu. Meta ser tiddeċidi li ma żeffix ħditi. Għandi l-ħtiġijiet, mux biz difetti bil-mijiet. Għalfejn ti kritikani, tkissirni, tumiljani. Għatnet li jien perfett,
imminti dejjem l-istess verdet kemm sendu minn ħares nara dal-rifless tar-raġel mejjed ħar jgħix kompromess kemm sendu nizzalla għalik u għaw nittalla biex insib mumenta paċi fuq din l-art għajd li mneta sen kun fili min flok nikder il-siri għal xejn li namel Bar, tara, u inti kontettajli li din meħuda minn ġrajiet veri. Jina bħala l-lima u anki l-nis jitkellmu bejnietom, ħafna drabi anka tisma fuq Facebook fuq l-aħbarijiet li sfortunatament is-saħħa mentali tal-irġiel kultant tiġi xi daqsxejn meħuda for granted għaliex l-irġiel dejjem nippretendu li jkunu b'saħħithom, li ma jibkux, li ma jurux il-debolizza tagħhom. Huma umani wkoll. Huma umani anzi. Bl-emozzjonijiet tagħhom. Iktar ma jżommu ġo fihom u din hija storja ta' raġel li huwa abbużat fi żwieġu li mhuwiex rispettat u bħalma mara tgħaddi minn abbuż fiżiku mentali jew irġiel ukoll u ħassejt illi nipprova nagħmel xi ħaġa minn lenti ta' raġel illi għaliex ħafna drabi hija xi ħaġa li inqas nisimgħu dwarha x'huma nfushom inqas lesti jitkellmu fuqha wkoll. Rita li tinteressani tintrigani li inti bħala mara ktibta għal raġel. Imma dik hija da bħal meta jiena nikteb play, eżempju, u nivvinta karattru ta' raġel. Ġifieri, bniedem jista' joħloq eżempju jikteb musical jew pantomima u jkun raġel u l-main role tkun mara. Ġifieri jiena l-istess ħaġa, jiena meta qed nuża l-immaġinazzjoni tiegħi u ovvjament jien persuna immaġinattiva ħafna, anki b'mod ħażin kultant għax tispiċċa overthinker u hekk. Imma hija xi ħaġa li hija eċitanti ħafna meta inti toħloq u s-sabiħ tal-arti u tal-kreattività li inti dawn it-temi tant importanti. U li kultant niddejq u nitkellmu dwarhom. Iwa, permezz tal-kant, tal-mużika, inti ħriġthom fil-beraħ u minflok qed tiddiskuti madwar mejda jew fil-Parlament jew taf kif qed toħroġhom u jaslu dirett għand il-poplu. U kultant bniedem iġġallu jistaqsi u iġġallu jaħseb jiena ma nħossi li bħala songwriter għandi nagħllem għaliex xi kultant anke bħala għallima ma nħoss li għandi nagħtihom l-informazzjoni hekk. Il-ħsibijiet tiegħek eżatt jiena li nixtieq li anki kemm l-istudenti, kemm in-nies li jisimgħu jaħsbu b'moħħhom. Aħna maħniex qegħdin hawnhekk biex nippritkaw, l-artisti mhumiex qegħdin hemm biex jippritkaw. Aħna qegħdin hemm biex nintrigaw l-immaġinazzjoni li nġalu n-nies jaħsbu li jekk hemm xi ħaġa li inti qed tiġilhom jimmaġinaw għax ħafna drabi inti tinjora tbattija ta' dak li jkun għax ma tirrealizzax u m'intix kapaċi timmaġina kemm hija tibati. Rita, bħalissa naraw fil-mattieħor. Mela, hemmhekk dik hija kanzunetta klim tiegħi u mużika ta' Luke Vella jisimha mhux biċċajt u hemmhekk qegħdin naraw ukoll il-Tikka Banda. Di ħadd sembija l-aħħar darba fl-Anja tal-Poplu hija song naqra mqarba li qed tikkritika u żbukkata ħafna. Jiena tip ta' persuna li emozjonali ħafna ma kapaċi nkun anke naqra noti hekk Giża. Anki ċertu sens ta' umorizmu. U naħseb li s-sens ta' umorizmu kultant jasal anki biex jitkellem fuq affarijiet li huma ta' dwejja, ġifieri. Forsi ma tagħmilx. M'għandix ftit niċċajta li tabibek lux inħoss għolhom nibrik dawn ibos jien kollox jgħod għalija imnalla għandi din il-qasrija ħalli demmi ma jibqax ifferoċjat alla ġabhom dawn il-maskri jaħbu dawn kull wiċċ tal-askri ġejna sena kollha qisna karnival kif xbajt qed ngħidha mhux biċċajt kif xbajt dal-kanin illi blajt kif xbajt qed titkellem ħafna ħelwa ħafna.
Intu tkanta jinstema taħriġ klassiku imma. Iva, ovvjament, jiftaħlek Avolja ja orizzonti. tibta makjetta jew. Għandek il-klassiku għandek anki elementi etniċi fija xem punt fejn nitlaqisni naqra stilana ġifieri. Ekku. Imma iktar ma inti iġġemma taħriġ, iktar Esperjenza tista' varji. għandek kaxxa crayons u jekk trid ħalli tuża kulur wieħed biss jew tnej, imma qegħdin kollha d-dispożizzjoni tiegħek. tiegħek u tużhom meta u kif għandek bżonn. Eżatt. Tajjeb, kanzunet oħra li ċerta li jħobbuha ħafna l-Maltin hija s-silta li rebħet biha taħt il-pinna tiegħek, sintendi flimkien ma' Mark Xikluna, jien ma naħdimx. Jien ma naħdimx. Ta' Kerin De Battistet ngħid sew. Eżatt. U nixtieq li naraw silta minna, dina wkoll nismaħħa kemm il-darba fuq ir-radju, ġifieri tintalab ħafna bħala kanzunetta. Ukoll għandha tema soċjali importanti ħafna, mhux vera. U tweġġak meta tajt xi ħadd jgħid li jien ma naħdimx, u mbagħad ma naħdimx ma xi għax mhux impjegata ma xi ħadd. Imma fil-verità il-mara tad-dar hija persuna li ma taqaf qatt mhux ma taħdimx. Biss li jirnexxilek trabbi tfal b'mod tajjeb u san u hija diġà achievement kbir għaliex li inti trott lis-soċjetà tfal tajbin hija l-iktar naħseb job importanti li jeżisti. ta' sensla li jkunu sensittivi għal ħaddieħor. Ħa nisimgħu silta minn din jien. Ma nkerker qatt nibqa' ħaddejja marita u minix. Jekk bla ftit qatt ma nistrajkjax jien m'għandix. Bonus m'għandix u ma nipprotestax, qatt ma navvanza biss ma jimpurtax, soli bla ebda kondizzjonijiet u jekk għajjejt nibqa' dejja fiskiet. Jien ma naħdimx imma ma nieqaf qatt, festi m'għandix lanqas issib tul-ħadd, m'għandix karriera għax ħadd dan l-irwol. Jien ma naħdimx imma nagħmel xogħol, jien ma naħdimx imma kollox natik. Jekk ma jien xejn jiena kollox għalik, bejn tal-ħitan ngħix għalik u għażar. Jien ma naħdimx għax jien mara tantar. Sempliċi, sabiħa u effettivi kat, qabadni l-bart ukoll. Isma' Rita, is-siltiet kollha li rajna u smajna sissa kienu bil-Malti, minti tikteb bl-Ingliż ukoll. Bl-Ingliż, bit-Taljan. Anke bit-Taljan? Iva, irbaħt anki Best Lyrics Festivals bit-Taljan. Kont se nsaqsik fuq festivals barranin imma qabel immissu lilhom. Naf li fl-2006 kellek silta l-iktib tal-Klinsman. Iva. Mhux vera, kanzunetta l-Ewropa kien jisimha She Gives Me Wings. Eżatt. U ġejtu t-tielet post. Iva, u għamilt x'tassew? anki l-cartoons. Inti stess għamiltom. Iva. Nistgħu forsi naraw xi silta minn She Give Me Wings, mara. She wasn't my destiny, but I feel no love. Falling for her charms every day. Now I'm not a child, it drives me wild and come on me. She gives me wings, she gives me everything I need. Oh, the love I want, she keeps me standing on my feet. She'll always be my first love. She's always on my mind, because I can't fly with her up high. She's a wonder. Tal-widna ħafna, U dawk it-pinġiet li kienu jidru fuq l-screens fil-backdrop, mhux vera, ngħid sew? Eżatt, Kienu dawk li kont qed tissemmi. Il-mużika hija ta' Mark Peter Lucas. Ta' Mark Peter Lucas kienet, iva, nsemmulu wkoll. Kien għadu żgħir hemmhekk ħafna ġifieri, anke jien kont ħafna żgħar. 2006, ara kemm għaddew snin, bidilna. Isma', kont taħt semmi il-festivals barranin, ta' barra minn Malta. Ġili ktib tal-kantanti barranin u anki għal
Eurovisions ta' barra, l-kantanti oħrajn, u ġili ħadd mhux biss bl-Ingliż, imma ġifieri kien hemm festivals Taljani u peress li jiena kun jomi ta' bħala stage name huwa Pace. Huma Pace jgħidu mhux Pace. Ma kienu kolli kienu jgħidu Pace. U jaħsbuni meta dan jaħsbuni Taljana ġifieri. U meta mmur hemm nitkellem bit-Taljan, ġifieri Italjan hija lingwa sabiħa ħafna wkoll. Ġina second nature. Ekku, niftakarni meta konna nara l-cartoons, prattikament tallimta minn fuq it-televiżjoni. Dak iż-żmien hekk konna. Eżatt. U għandhom meta nitla' fuq mużika u hekk l-ikel nispiċċa niġi lura xi 5 kilos iktar minn nitlajt. Ħażin, kull esperjenza kulinarja ma bil-qies. Tajjeb, I mean, vera jsajru tajjeb, diffiċli ħafna tirreżistija. Għandek raġun, mużika sabiħa, moda sabiħa, l-ikel tajjeb u ġvera. Rita, il-ħina sfortunatament sewa joħodna biex nagħlqu din il-parti. Nirringrazzjak ħafna tal-li kont mistidna tagħna u qasamt magħna daw l-esperjenzi, l-mużika sabiħa tiegħek. Nawguralek ħafna aktar suċċess kemm lilek u kemm anke lil-ulidek biex vera fil-karriera tagħhom. Grazzi. Tajjeb, aħna ħamorru għal ftit riklami u nerġa' nkun magħkom minn hawn u ftit ieħor.